Il-fatt li jien ġejja minn Malta, pajjiż żgħir b'sistema tal-enerġija maqtuha mill-kumplament tal-Ewropa jgħinni nifhem aktar kemm ma nistgħux nieħdu s-sigurtà tal-enerġija for granted. Qalet dan il-membru tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli wara li nħatret bħala parti minn grupp ta' ħidma tal-Parlament Ewropew dwar l-enerġija, grupp li għandu jaħdem fuq strateġija li għandha tgħin fit-tfassil ta' Energy Union. Hija qalet li hemm potenzjal għal sinerġiji bejn il-pajjiżi fin-naħa ta' fuq tal-Afrika, il-Lvant tal-Mediterran u l-Unjoni Ewropea, hekk kif hemm riżorsi diġà eżistenti u oħrajn li qed jiġu skoperti f'dan ir-reġjun. Żiedet ukoll li hija temmen li l-idea ta' proġett għal Mediterranean Gas Hub għandu jkun meqjus bħala priorità. Hija semmiet ukoll il-ħtieġa ta' żvilupp ta' fuels alternattivi u anke l-iżvilupp ta' forom ġodda tal-enerġija rinnovabbli. Appellat għal fondi Ewropej għal proġetti tal-pipeline maħsuba u proġetti ta' interconnections li huma ta' interess komuni u li minnhom tista' tigwadanja Malta wkoll.